Il-kumpanija Steward Malta ċaħdet kategorikament storja pubblikata f'The Times of Malta li allegati li waqaf ix-xogħol fuq l-isptar il-ġdid f'Għawdex. Fi stqarrija sketta Steward qalet li kontra ta' dak ir-rappurtat, il-kumpanija tinsab impenjata li tonora l-obbligazzjonijiet tagħha fil-konċessjoni mogħtija mill-Gvern. Il-kumpanija nnotat li f'7 xhur mindu ħadet f'idej il-proġett tat priorità assoluta biex jitlesta l-bini tal-iskola medika ta' Barts. Fakret kif iffinalizzat id-disinn u l-bini taċ-ċentru tal-anatomija li issa għadda lil Barts. Fl-istess waqt qalet li tlesta l-bini tal-iskola medika u x-xogħol miexi b'mod tajjeb. Steward Malta fakret kif lan tagħha u li tibni faċilitajiet li jkopru l-bżonnijiet tal-popolazzjoni u li toffri sptarijiet tal-ogħla kwalità lil ġenerazzjonijiet futuri. Spjegat li bħal kull proġett maġġuri ieħor, il-fażi tal-ippjanar kienet l-aktar waħda kritika u għalhekk Steward u l-Gvern qablu biex ikun stabbilit terminu ta' żmien ġdid biex jipprometti żvilupp xieraq tal-pjanijiet kollha. Mistoqsi dwar l-istorja f'The Times of Malta, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li Steward ikkonfermaw l-impenn tagħhom f'dan il-proġett. Assolutament mhux minnu Steward sa fenna fien informat li dal-għodu stess ħarġu stqarrija fejn qegħdin jiġħdu din l-istorja. Jien għadni kif żorthom ftit tal-ġimgħat ilu f'Boston, Chris kien mar qabli hemm impenn sħiħ from the highest levels, l-ammont ta' fondi li qed jonfqu f'Malta huwa konsiderevoli, hemm impenn sħiħ dal-għodu stess ikkonfermawna l-impenn totali tagħhom. Fl-istqarrija tagħha Steward Malta qalet illi se tibqa' kommessa li tonora l-obbligazzjonijiet kollha tagħha skont kif miftiem.